Fl-1752 u l-1759 insibu korrespondenza sħiħa bejn Michelangelo Grima u De Soldanis. De Soldanis kien letterat iżda Grima kien mitfuħ fuq il-kulurġija u l-mediċina. X'wassal l-Grima biex jieħu daqshekk interess fil-kitbiet ta' De Soldanis fuq il-Malti? L-ħaġa daw it-tnejn kienu ħbieb u kontemporanja naturalment, u il-fatt illi Grima kien kif attenti tabib u kirurgu ma jfissirx illi ma kienx interessi oħra fosthom il-kitba tal-Malti. Tantu hekk illi meta kien Firenze qed jispeċjalizza Grima, kellu xi kopji tal-grammatika ta' De Soldanis, kien ibaħomlu, jibatlu l-flus u jibatlu kodba minn flokom bħala partit. Grima kienu koll, t-nej li kienu membri ta' xi akkademija, dak iż-żmien kien ngħidu aħna moda illi nies intellettwali jkunu membri tal-akkademji, infatti kienu anke Akkademija Malta. U kienu t-tnejn membri ta' akkademji Taljani. Waħda li għandha x'taqsam mal-botanika u waħda li għandha x'taqsam mal-letteratura. Infatti Grima darba minnhom stieden għall-ikel meta kien Firenze lil De Soldanis ma' oħrajn u talab lil De Soldanis biex jikteb sonett. U kiteb sonett għad onur ta' ċertu Lodovico Coltellini li kien segretarju tal-Akkademja della Botanika u Storja Naturale ta' Cortona. Fraħanetta min jgħid illi Grima kien tant interessat fix-xogħlijiet ta' De Soldanis illi sa kien talab lil De Soldanis jagħtih il-pritki tiegħu manuskritti u kellu lilhom ġifieri.